Aktar ma jgħaddi żmien aktar qed tkompli tikber il-kriżi tal-iskart, tant li numru ta' sindki qegħdin jilmentaw fuq il-problemi enormi li qegħdin jiltaqgħu magħhom ir-residenti ta' kuljum. Il-gvern min-naħa tiegħu qed jibqa' ma joffri ebda soluzzjonijiet ħlief li nifriżaw l-iskart organiku. Parir żgħir għal min għandu din il-problema li hija vera li fis-sajf jista' jkollok intejjen. L-iskart organiku l-borża meta tintelgħa tista' tpoġġiha ġew il-friża u mbagħad toħroġ inti meta tiġi l-ġabra u hemmhekk il-problema tarieħa solvejta u lilna ma toħloqilna l-ebda problema. Affaċċjat din il-kriżi kbira tal-iskart, il-Gvern Laburista għażel li juża l-medja tiegħu sabiex jattakka lis-sindki li qed jitkellmu apertament fuq din it-tema. Fosthom, is-sindku ta' Taslima John Pillow. Iżda din il-mossa ma tantx niżlet tajba mas-segwaċi ta' One News, tant li kienu diversi l-persuni li jesprimew solidarjetà miegħu. Flimkien ma' sentiment ta' rabja lejn ir-rapportaġġ tal-medja Laburista fuq Facebook. Fost il-barraġġ ta' kummenti kien hemm min qal li l-iskarġi li jagħmel ġurnata sħiħa barra, buħud jgħidu li pajjiżna spiċċa qisu miżbla. Dan apparti li kien hemm diversi kummenti fejn qed jistaqsu għal soluzzjonijiet biex din il-problema tiġi indirizzata immedjatament. Oħrajn ikkummentaw kif l-aħħar ġimgħat innutaw żieda fil-wirdien u l-ġrieden kif ukoll intejjen kbar kaġun tal-iskart u l-boros taż-żibel ma' kullimkien f'kull ħin tal-ġurnata. Xi nies irrimarkaw ukoll illi meta l-kunsilli kellhom ir-responsabilità tal-ġbir tal-iskart ma kienx hemm din il-problema. Dan fil-waqt li oħrajn staqsew fejn huma l-awtoritajiet biex iwettqu aktar infurzar. Il-kriżi tal-iskart ilha inkontrollabbli għal żmien twil u sa issa l-Gvern għadu ma ħa ebda azzjoni biex isolvi din il-problema. B'kuntrast, il-Partit Nazzjonalista diġà ħareġ b'diversi proposti sabiex tiżdied il-frekwenza tal-ġbir tal-iskart. Dan fil-waqt li tinħoloq sistema ta' koordinazzjoni bejn il-kunsilli lokali u l-amministraturi tal-blokok ta' appartamenti. Il-Partit Nazzjonalista jrid ukoll li jiġi identifikati hotspots fejn isiru rejati ambjentali u jiżdied l-infurzar u li l-kunsilli lokali jerġgħu jingħataw ir-responsabilità tal-ġbir tal-iskart u jingħataw ir-riżorsi inkluż dawk finanzjarji sabiex jtejbu u jinfurzaw is-sistemi.